Stħarriġ tal-fehma pubblika fl-aħħar jiem kompla jżid il-firda u t-tensjoni fil-Partit Nazzjonalista b'għadd ta' deputati u attivisti nazzjonalista spiċċaw iwaħħlu f'xulxin għas-sitwazzjoni li jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi mill-ġurnalist tal-Malta Today jekk Adrian Delia u xidoniju li jibqa' fit-tmun tal-Partit, id-deputat Nazzjonalista Herman Schiavone għamilha ċara li s-sitwazzjoni hija responsabbiltà tal-grupp parlamentari kollu, b'mod partikolari dawk li baqgħu jagħmlulu l-ostakli. Naħseb li jkun żball jekk mhux il-grupp parlamentari kollu u kull attivist fil-Partit Nazzjonalista, kull min għandu għal-qalbu il-Partit Nazzjonalista ma jirfax ir-responsabbiltà. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista Adrian Delia wera ruħu mhux kuntent bl-impenn tad-deputati tiegħu. U allura l-commitment ta' dawk li huma fil-Partit Nazzjonalista irid jiżdied, irid jikber. Huwa waħħal ukoll fin-nies għaliex qal li mhux jifhmu il-messaġġ li qed jibgħatilhom. Mhux qed jinftiem. Il-kap nazzjonalista li għandu bosta allegazzjonijiet serji fuq rasu fosthom dawk ta' ħasil tal-flus illi ġejjin mill-prostituzzjoni qal illi l-politiċi jridu jerfgħu ir-responsabbiltà. Fil-politika r-responsabbiltà trid tinġar meta jkun hemm xi ħaġa li tkun saret barra mill-loka, unethical, illegali, ixini. Madana kollu meta mistoqsi Delia qal li mhux se jetaba bir-responsabbiltà għal qagħda fil-Partit Nazzjonalista. Mhux kwestjoni li ta' riżenja. Saħansitra qal li huwa jitkellem b'kumdità dwar ir-riżenji. Jiena nitkellem fuq ir-riżenji b'kumdità għax jekk jiena meta tlabt li jkun hemm responsabbiltà politika u kien hemm okkażjonijiet fejn il-Partit talab riżenji, ma jkun sew li mbagħad bniedem ma japplikax l-istess tip ta' regolamentazzjoni jew kejl għalih innifsu. Mistoqsi jekk Delia u xkap denju għall-Partit Nazzjonalista, id-deputat Kevin Kutajjar magħruf għall-appoġġ li dejjem tal l-eks kap Simon Busuttil wieġeb hekk. Għadek temmen li Adrian Delia huwa l-kap denju tal-Partit Nazzjonalista? Jiena nemmen fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.